Inaugurata sala ġdida f'Monte Carmeli li mill-erba se tilqa' fiha 30 pazjent anzjan u anzjana li jeħtieġu kura li tmur lilin mis-saħħa mentali. Id-direttur ta' nursing Vicky Sultana spjegat li dawn l-anzjani kollhom bżonn għajnuna medika u fiżika u f'dawn il-każi hemm infermiera imħarġa li jagħtu kura speċjalizzata. Il-grupp ta' pazjenti li ġejjin hawnhekk insejħulhom psychogeriatrics, jiġifieri jkunu pazjenti ta' anzjana li barra l-problemi ta' saħħa mentali u kollhom ukoll bżonnijiet mediċi. Jiġifieri dawn ikollhom bżonn forsi għajnuna biex jituhom jieklu, għajnuna biex ninħasslu, li aħna ngħidulhom fin-nursing activities of daily living li barra s-support ta' saħħa mentali jkollhom bżonn ukoll bżonnijiet fiżiċi. F'waħda mill-kmamar moderni barja kundizzjonata u tamir tal-ogħla livell, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne innota li wara deċenji ta' nuqqas ta' investiment fi-sptar li jmur lura aktar minn 150 sena ġiet rinnovata kompletament din l-ewwel sala. Sala li permezz tagħha 30 pazjent mhux biss se jkollhom post diċenti minn fejn jingħataw il-kura, iżda se jkun hemm sala oħra antika li tbatlet biex tkun tista' tiġi rinnovata wkoll. Waqal ukoll li għaddej xogħol fuq sala oħra li se tinfetaħ xarejn oħra u sala ġdida li tispeċjalizza fil-fiżjoterapija. Il-Ministru fakar ukoll li sena u nofsilu beda proċess ta' rilokazzjoni għal pazjenti li jinsabu f'Monte Carmeli li m'għandhomx bżonn kura ta' saħħa mentali. Sasser lokajna 106, ċfir ħafna minnhom qegħdin joġgħu djar tal-anzjani għax ħafna minnhom se saru anzjani imma m'għandhomx problemi ta' saħħa mentali. U issa palissa għaddej proċess biex numru ta' pazjenti li kienu ddaħlu hawnhekk għexieren ta' sinilu. Qatt ma kellhom bżonn ta' kura mentali ma kellhom problemi oħrajn, intuhom il-kura lix jarqilhom li għandhom bżonn ġo istituzzjonijiet oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.